L-għajnuna mogħtija taħt l-iskema tal-First Time Buyers ser tirdoppja l 20,000 euro fuq 10 snin f'każ ta' persuni b'diżabilità. Din waħda minn 3 bidliet li tħabbru fl-iskema popolari maħsuba biex iwessaw l-appoġġ għal dawk biex ikollhom ir-residenza personali tagħhom. Il-bidliet fil-qasam tal-akkomodazzjoni se jaffettwaw ukoll persuni separati u anke dawk li jingħataw proprjetà b'donazzjoni. Waqt li ħabbar dan it-tibdil li kienu koll imwiet fl-aħħar manifest elettorali u iwettaq fl-ewwel mitjum tal-leġislatura l-ġdida, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni u l-Artijiet Owen Bonnici qal li l-miżuri ġodda għandhom lan li jagħmlu l-għajnuna aktar ġusta u adattata ċ-ċirkostanzi differenti tal-familji. L-iskema tal-First Time Buyers bħalissa tipprovdi għotja ta' 1,000 euro fis-sena l-10 snin lil persuni li jixtru l-ewwel dar tagħhom. Għal persuni b'diżabilità din l-għajnuna issa se tirdoppja l-total ta' 20,000 euro. Bonnici qal li l-għanu li tkompla tingħata l-għajnuna konkreta lil familji biex aktar nies ikunu jistgħu jsiru sidin ta' darhom filwaqt li l-iskemi jiġu aġġornati skont il-ħtiġijiet u r-realtajiet tal-ħajja. Aħna kommessi li nimplementaw dak li wedna fl-aħħar elezzjoni ġenerali u fl-ewwel mitjum diġà qed nimplementaw l-ewwel commitments elettorali tagħna. Aħna kommessi li nkomplu nkunu hemmhekk għall-familji Maltin u Għawċina x'aħna rridu illi l-iskemi jkunu hemmhekk għall-persuni u mhux bil-kontra. It-tieni bidla tolqot persuni li nataw proprjetà b'donazzjoni wara l-2022 u li sussegwentament jieħdu self biex jibnu jew ilestu l-istess residenza. Dawn issa wkoll se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn 1,000 euro fis-sena għal perjodu ta' 10 snin. L-għotja se titwessa wkoll għal ċerti xerrejja li ma jkunux First Time Buyers, bil-kundizzjoni li l-proprjetà mixtrija tkun ir-residenza primarja u unika tagħhom u li ma jkollhomx proprjetajiet oħra. Din il-bidla mistennija tolqot fost oħrajn persuni separati li jkollhom bżonn jixtru proprjetà ġdida biex isservi bħala residenza primarja tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa qal li l-emendi huma maħsuba biex jirrikonoxxu li mhux kulħadd jibda mill-istess punt u li ċ-ċirkostanzi tal-ħajja jistgħu jinbidlu. U hekk b'dawn it-tibdiliet ħankunu qegħdin nassiguraw li l-għajnut li qegħdin noffru qegħdin dejjem ikunu jagħmlu sens u awtorità li tkun iktar aġli għall-isfidi tar-realtajiet tal-lum. F'Malta mal-85% tal-familji huma sidien tal-proprjetà tagħhom filwaqt li x-xiri tar-residenza jibqa' fost l-aspirazzjonijiet ewlenin tal-familji f'pajjiżna, partikolarment fost iż-żgħażagħ. L-Awtorità tad-Djar toffri diversi skemi maħsuba biex jgħinu lill-familji jsiru sidien ta' darhom u jilaħqu mal-ispejjeż marbuta max-xiri u ż-żamma tal-proprjetà. Skont l-informazzjoni pprovduta bħala medja, familja ta' kuljum f'pajjiżna tibbenefika minn xi waħda mill-iskemi disponibbli mill-Istat.